Tnaqqis siebes li ma neffordjawx. B'dawn il-kliem Anthony Girard fisem l-Assoċjazzjoni Maltija ta' Social Workers fisser it-tnaqqis ta' €9,000,000 li impona l-Gvern fil-budget tas-servizzi soċjali. Deċiżjoni li ser torqod b'mod l-aktar negattiv lill-aġenziji li jgħinu lil nies vulnerabbli fis-soċjetà Maltija. Aħna jidherinna li it-tnaqqis li effettwa social services kienu ibsin, mux akkazz li aħna nistgħu naffordjawhom. Anthony Girard jgħid li tnaqqis ser ipoġġi aktar stress fuq is-social workers. Dana se jeffettwa x-xogħol tagħhom għax se jkun hemm iżjed stress fuq ix-xogħol li qed jagħmlu. Għandna social workers aħna li qegħdin għandhom 40 każ qudiemhom. Aħna jidrinna li b'dan il-kazz se jkun hemm iżjed pressure fuqhom bejn il-referrals il-ġodda li jidħlu u x-xogħol li diġà għandhom se jkun hemm iżjed pressure fuqhom. L-Assoċjazzjoni tas-Social Workers waslet dawn l-ilmenti waqt laqgħa mal-Ministru Chris Said li huwa responsabbli minn dan il-qasam. Laqgħa li iżda ma ġabet l-ebda riżultat. Il-Ministru spjeganna l-sitwazzjoni, spjegatana l-punto di vista tiegħu aħna tajnih tagħna. Kellna laqgħa miegħu dalgħodu. It-tnaqqis fil-budget tas-servizzi soċjali wasal wara l-Kummissjoni Ewropea iddikjarat il-budget ippreżentat mill-Gvern bħala mhux realistiku u talbet lill gvern inaqqas in-nefqa tiegħu b'40,000,000 €. Il-Gvern għażel li jibda jnaqqas mill-aġenziji appoġġ u sapport biex jifranka total ta' €585,000. 178,000 mill-budget tal-appoġġ u €407,000 mill-budget tal-Aġenzija Support. Għall-Aġenzija Appoġġ hemm 272 persuna jistennew biex jinqdew, fosthom 164 tifel u tifla li għandhom bżonn protezzjoni. 106 persuni oħra qed jistennew għajnuna psikoloġika. Filwaqt li għall-Aġenzija Support hemm 191 persuna b'diżabilità li qed jistennew li jingħataw servizzi fiċ-ċentri ta' matul il-jum.